Nisemmilkom unil ankom għal-programm news.mt fjum il-tista tajt marka l-ewel mal-tempata kbira dan l-istaġun. Ix-xita nizlet u kol fuq djar li tħallew għal snin twal minajr manutenzjoni. Dana mhux biss ikerħu d-dera tal-ibletu l-irħula Maltin, iżda jista' jkunu wkoll ta' inkonvenjent ta' residenti li jgħixu ġo fihom. Dana mhux biss għaliex jistgħu jkunu qegħdin jgħixu f'sitwazzjoni ta' periklu, iżda wkoll f'nuqqas ta' kumdità. L-awtorità ta' djar qiegħda taħdem f'dan ir-rigward kif se naraw fl-ewwel servizz għalina. Bosta mill-loqsma ta' djar f'pajjiżna ilhom li bnew ftit ta' snin mhux ħażin. Għal daqstant illum huma bosta l-proprjetajiet li waslu għal tisbieħ jew manutenzjoni. Fid-dawl li mijiet ta' proprjetajiet huma amministrati mill-awtorità ta' djar, l-istess awtorità taħseb għal proġetti li għandhom dan il-għan. Proġetti li f'ħafna każi ilhom is-senija ħafna. 120 familja li jgħixu fi blokok ta' appartamenti tal-gvern fl-Isla San Pawl il-Baħar u din li din taraw tajb wara jara ħal ġdid qed jibbenefikaw minn tibdil strutturali fl-appartamenti tagħhom. Appartamenti li ilha ma ssir manutenzjoni fuqhom għal bosta u bosta snin. Fil-fatt din inizjattiva tkopri 4 blokok ta' appartamenti f'San Pawl il-Baħar, 3 fl-Isla u 4 f'Raħal Ġdid fiż-żona magħrufa ħjar bħala ta' Kordin. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, Steve McCarthy, spjega li din l-iskema swit ma' 700,000 euro. Hawnhekk għandna eżempju ċar, hawnhekk wieħed mill-istrateġija li għandna l-Housing Authority hija li nirranġaw blokok sħaħ. Hawnhekk għandna blokok sħaħ, għandna San Pawl l-Isla u r-Raħal Ġdid fi għada jgħid fi stadju avvanzat u nirranġaw il-blokka prattikament minn barra. Ġifri minn barra nagħmlu l-embellishment li hemm bżonn. Hawnhekk fil-fatt anke biddilna strutturi perikolużi tas-soqfa. Ix-xogħol fuq il-binja ta' Raħal Ġdid se jkun lest tal-aħħar tas-sena, dak fuq San Pawl il-Baħar se jkun lest fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla u x-xogħol fuq il-blokka tal-Isla se jitlesta fil-jiem li ġejjin. Uħud mix-xogħlijiet jikkonsistu fuq tibdil ta' soqfa, installazzjoni ta' kmamar tal-banju adekwati, twaħħil ta' madum, tibdil fl-aperturi u bibien fost oħrajn. Tkellimna maħut mir residenti li ilhom jgħixu f'dawn l-appartamenti għal diversi snin. Ma news.mt huma fistru l-inkwiet tagħhom meta kien jidħlu fl-appartamenti tagħhom u jsibu struttura li hija fil-periklu bħal ngħidu aħna soqfa. Jew jaqtol l-ilma, is-saqab, għal kollu dak tal-madum kien is-saqab, madum antik. Jaqgħu waqgħna dak biss sument ukoll minn fuq. Dak huwa. Problemi kbar fis-saqab kienu jaqgħu anke biċċiet tal-konkos. U kienu spiċċaw biċċijiet minnu anke bla xibka, kont nerranġu miena dejjem inkaħħal, kull sajf irrid imbajjat u nkaħħal kullum kien. Waħda mill-problemi li kien hemm, l-ilma dieħel minn kullum kien. L-awtorità tad-djar għenet biex ir-residenti li kienu jgħixu f'dawn il-postijiet ikollhom post alternattiv sakemm il-post tagħhom ikun mingħajr l-ebda periklu biex jgħixu fih. Għalkemm ix-xogħol fuq din il-blokka mhijiex bir-ritmu tajjeb, ir-residenti huma ħerqana li jerġgħu jirritornaw f'dar mingħajr periklu. Le, ħanajdu għak bħala post jina minni xim dejjaq fieħ daqsik. Għajdu ma darek darek u dejjem. Tamex tamex dejjem li jeddar titmur l-ugra. Il-Ministru l-Politika Soċjali Michael Farrugia spiega li dan huwa parti mill-impenn tal-gvern biex jibżaq għall-proprjetajiet tiegħu. Il-gvern qed jibżgħa wkoll bħal diversi individwi fil-privat illi jibżgħu għall-proprjetajiet tagħhom billi jagħmel manutenzjoni ħalli kieku jista' jkun igawduhom il-ġenerazzjonijiet ta' wara. U dak huwa l-impenn li qed jagħmel dan il-gvern illi beda b'diversi xogħlijiet f'diversi blokok ta' appartamenti ħalli jara li manutenzjoni tkun waħda kontinwa u wkoll li fl-aħħar mill-aħħar il-binja ma tispiċċax dil-bidata u mbagħad nispiċċaw b'diversi familji kollhom joħorġu minnhom u dal-postijiet magħluqin bħalma sfortunatament nsibu anke f'diversi setturi tal-privat. Iżda dan mhuwiex l-uniku xogħol li l-awtorità tad-djar qed tagħmel biex tkompli tgħin ir-residenti jgħixu ħajja aktar komda. Imma mbagħad għandna affarijiet oħra, għandna dejjin bi 30 kuntrattur fuq djar individwali fejn għandek struttura perikoluża. Jiġifieri dak 30 kuntrattur ma' Malta kollha. Jiġifieri l-ispiża hija ħafna iktar, hija doppju fil-fatt tali għandna hawnhekk. L-awtorità tad-djar għandha madwar 7,200 appartament ġibu ħsieb f'madwar 1,200 blokka. Fuq dawn l-appartamenti jisir xogħol ta' manutenzjoni bħal tibjit, tibdil ta' madum fost l-oħrajn.
Ix-xogħlijiet ta' tiswija li tlestew fuq diversi bloħok tal-gvern minn Jannar sa Awwissu ta' din is-sena sew is-somma ta' 694,000 euro u saru fuq madwar 500 biċċa xogħol. Din hija parti mill-ammont ta' 1,300,000 euro f'xogħlijiet li kienu assenjati f'dawn il-bloħok matul din is-sena sal-aħħar ta' Awwissu. Fil-fatt ix-xogħlijiet magħmula mill-awtorità kull sena qegħdin dejjem jiżdiedu. 285 fl-2012, 381 fl-2013 u 512 fl-2014. Itqajna ma' residenti li jqogħdu l-pjeta u l-fgura li fl-appartamenti tagħhom sar dan ix-xogħol. Illi noqgħodha jiena mal-dawn l-aħħar 38 sena. Rigward ta' xogħol kull ma sar lilna aħna f'daw il-perjodu ta' snin. Li sa stallaw il-lift, jiġifieri bejn 10 sen u 12 sen ilu. U rigwartament nagħti jiġifieri dak sar naqra l-apra morta tal-apra morta minn barra biss jiġifieri f'dak il-perjodu ta' żmien. Qed isiru ħafna affarijiet rigward tibjid, pjut, l-apra morta minn barra u il-komun imbagħdu l-komun qed jinbidel xi madum ukoll tal-ground floor qed tifhem il-bibien jiġifieri qed isir ħafna xogħol qed tifhem sewi. Saru xogħlijiet ġewwa u saru xogħlijiet barra x'hekk il-pjazza għamlilna l-kunsill niġu noqgħdu bil-qiegħda fis-sajf. Hawnhekk qatt ma kellna pjazza hekk sabiħa. L-awtorità qed tgħin ukoll ir-residenti li jkollhom bżonn għajnuna finanzjarja sabiex jagħmlu xi xogħol tar-ranġar u titjib ġewwa r-residenza tagħhom. Fil-fatt matul din is-sena biss diġà benefikaw ma' 60 familja minn din l-għajnuna finanzjarja fejn l-awtorità tad-djar ħarġet aktar minn 150,000 euro fotijiet lil dawn il-familji. Mbagħad l-aħħar waħda għandna skema fejn dak li jkun ikollu affarijiet jirranġa. Japplika biex jirranġom minħabba li ma jkollux flus biżejjed da ma jkunx jista' jirranġom, japplika taħdi l-iskema waħna ntuħ il-flus ta' dawk il-ħsarat li ħajjirranġaw huwa stess. Fuq kollox ir-residenti li benefikaw minn dawn l-iskemi huma sodisfatti b'din l-għajnuna, anke x'hemm każi fejn kienu ilhom jokorbu għalija is-snin. Sodisfatta biex xogħol għamluli. Tfara jiġri ma għax differenza il-flett. L-ambjent ġie ħafna ħjaru. Intom għada sejrin notte bjanka jekk iwa dan huwa l-programm li għandkom issegwu sabiex tkunu tafu eżattament x'se jiġri. It-tlieta ottubru, il-lejl li fih il-Belt Kapitali se tinxtel u timtela b'talent lokali, kultura, arti u divertiment. L-10 edizzjoni tan-Notte Bjanka, l-ikbar avveniment kulturali fil-Gżejjer Maltin, se tkun aqwa minn dawk ta' qabela. Se jkun lejl li matulu intu mixi minn bib il-Belt sa' Santirmu, żgur li se tiltaqa' ma' attività li tiġbdek. B'mitt attività maħsuba x'aktarx joġbuk ferm iktar minn waħda. News.mt tkellem mad-direttur artistiku ta' Notte Bjanka Xon Boħaġar li fissrilna kif l-attivitajiet ivarjaw biex jolqtu l-gosti ta' kulħadd, mit-tfal għall-kbar. Hemm ħafna affarijiet fit-toroq interattivi, sa tara performers jistidnuk biex tagħmel xi ħaġa magħhom, sa tara atturi li bsin ta' affarijiet jaqbdu miegħek, u mbagħad se timxi eżempju hemm għandna park li ngħidulu qed insejħulu karaoke ta' vera fejn inti tkanta live ma' band imma huma l-kantanti. Pjazza San George, Paolo Borġbonaċi, Carlo Borġbonaċi se jkunu qed jannimgħu programm fejn kull 10 minuti qed tiġri xi ħaġa. Santirmu, naħat isfel, mimli affarijiet. Dan kollu se jkun amalgamat ma' l-attivitajiet oriġinali li essenzjalment għamlu lil Notte Bjanka daqshekk popolari manni. Kull imkien miftuħ mużewiet b'xejn, wieħed jista' jmur fejn imur fil-belt issa jara xi ħaġa. Però li nixtieq nifoka huwa li naħat isfel tal-belt ukoll hemm esperjenza li ma bħala proġetta pupazzi fil-kamrata, tal-korijiet tal-Madalena, tal-kappella tal-Madalena. Jiġifieri hemm ħafna u ħafna x'wieħed jista' jara. F'din l-edizzjoni qed issir enfasi partikolari fuq in-naħat isfel tal-Belt Valletta. Dan bilan li kif fil-passat ingħatat spinta lin-naħa ta' fuq tal-Belt, issa tingħata daqqatit fir-reġenerazzjoni tan-naħa isfel. Bil-mod qed nispandu, ovvjament ma jistax ikun li tolqot kull parti tal-Belt, però il-fatt li għandek min-naħa ta' Pjazza Kastilja l-biċċa ta' fuq sal-biċċa t'isfel ġista Santirmu inklużi t-toroq ta' bejniethom naħseb hija sodisfazzjon kbir. Din l-edizzjoni ta' Notte Bjanka se tkun waħda differenti għall-Beltin ukoll, għax dawn se jkunu qed jipparteċipaw direttament foħud mill-attivitajiet.
l-assistenza u l-appoċ tagħna din is-sena u fil-fatzer nexxielna huwa li notte bjanka se tkun l-ikbar waħda mhux biss bil-paroli imma bil-fatti għaliex għaliex se tkun notte bjanka mifruxa mal-Belt Valletta b'mod speċjali se tagħti importanza ħafna fil-qalba tal-komunità b'mod speċjali naħa ta' Marsamxed, San Tirmu, naħa tal-Kamrata, allura naħseb dan huwa importanti ħafna, aspett importanti li għaliex il-komunità fil-Belt Valletta trid tħossha parteċipi ma mhux biss udjenza. Esperiment li skont is-sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingli niżel tajjeb mal-Belti. Hija xi ħaġa li għandna ħafna nippruvaw nagħmlu, ovvjament mhux ħaġa faċli, però kien ikolna ħafna nies li jitolbulna biex ikunu parteċipi. Fl-aħħar dis-sena qerna xinna nagħmlu din il-ħaġa naħseb hija ta' sodisfazzjon anke minħabba l-fatt li ma ninsewx li n-notte bjanka ħadd tkompli anke sal 2018. U parti importanti tal-Valletta 2018 huwa l-involviment tal-komunità. Mela dan huwa l-ewwel pass biex nisperaw li fis-snin li ġejjin ħajkomplu jiżdied l-involviment komunitarju. Attività ta' din l-iskala tirrikjedi sosten finanzjarju kbir. Fil-fatt Notte Bjanka tiswa lil Valletta 2018 u l-Kunsil Malti tal-Arti somma li tilħaq 300,000 euro. Madankollu skont iċ-chairman ta' VAT Jason Mikallef, ir-ritorn ta' dan l-investiment għand il-komunità kummerċjali huwa ferm ikbar. Però l-kalkoli tagħna huma li l-influss tan-nies l-ammont ta' nies li jidħlu għan-Notte Bjanka f'attività bħal ta' sib li ġej huwa kalkulat li jaqbes is-60,000, allura l-kalkoli tagħna tal-esperti tagħna jkun il-return, ir-ritorn fuq dak l-investiment ta' 300,000 li eventwalment huma flus li jmorru eventwalment għall-artisti u professjonisti oħra biex intellgħu attività bħal din ikun tal fuq minn 1,200,000 euro lura fil-naturalment fl-aspett kummerċjali. Sabiex wieħed ma jitlifx il-gost kollu qabel ma jasal sal-Belt minħabba traffiku jew il-problema tal-parking, il-loġistika ta' Notte Bjanka kienet imfassla b'mod li l-pubbliku jitħajjar juża diversi mezzi ta' trasport alternattiv. Il-trasport mill-baħar se jkun wieħed mill-mezzi ewlenin tal-avveniment. Shuttle service tal-Anġ se jkun għaddej minn Taslima u mill-Kottonera għall-Belt sa' satejn ta' filgħodu. Biftit sforz mingħand kulħadd, Notte Bjanka se titgawda mill-lawċin ukoll. Permezz ta' kooperazzjoni mal-Gozo Channel, il-vapur t'Għawdex se jwassal il-passiġġieri sal-port il-kbir. Bħalma għamilna fis-snin ta' qabel, Gozo Channel se tipprovdi servizz dirett bejn il-port tal-Imġarr u l-port il-kbir. Ovvjament, il-numru għal limitat sa 900 on first come first served basis. Il-biljetti jibdew jinbiegħu mill-ġimgħa fil-għaxija u inħeġġieġ il-limit għandu ħsieb li jiġi jaħseb għall-biljetti minn kmieni. Il-lift tal-barrakka se jibqa' miftuħ iktar mis-soltu u l-użu tiegħu se jkun bl-aħlas. Se jkun hemm rotot speċjali tal-karozzi tal-linja għaddejjin sa satejta ta' filgħodu, fil-waqt li għal dawk li bil-fors iridu jaslu sal-Belt bil-karozza privata tagħhom se jkun estiż is-servizz tax-shuttle mill-park and drive. Iżda sabiex l-esperjenza ta' Notte Bjanka tibda anke minn qabel ma wieħed jasal il-Belt Valletta, l-organizzaturi ħasbu sabiex il-briju jibda tul il-vjaġġ permezz ta' folk band fuq il-vapur t'Għawdex u għannija li se jilqgħu lill-Għaneġ f'Marsamxed. Iżmien li fih il-Belt Valletta ssir il-kapitali kulturali tal-Ewropa qed joqrob. Għalhekk biex tieħu toma tal-atmosfera li se jkollha l-Belt kapitali f'dak iż-żmien ma tistax ma żżurx Notte Bjanka u tkun int ukoll parti mill-ħajja tal-Belt kapitali tagħna. Jekk sibtu dan il-programm interessanti bħalu għamilna ħafna aktar li kollha jinsabu fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube inkluż dan il-programm. Infakkarkom ukoll li għandna paġna Facebook li l-kamra tal-aħbarijiet taġġorna kontinwament hekk kif tiżvolġi l-aħbar. Grazzi tal-li kontu magħna l-lejla l-kumplament tas-serata tajba.